Il-Kap tal-Oppożizzjoni Busuttil fetaħ front ta' firda fuq il-Presidenza tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea fejn daħħal il-partiġaniżmu fuq livell Ewropew. F'intervista fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista, Busuttil qal li l-Kungress tal-Partit Popolari Ewropew li tiegħu u membru l-Partit Nazzjonalista li se jsir f'pajjiżna s-sena d-dieħla huwa l-akbar avveniment tal-2017. Saħansitra qal li se jkun ikbar mill-Presidenza nfisha. L-akbar avveniment f'pajjiżna fis-sitt xhur li ġejjin mhux ser ikun tal-presidenza uffiċjali ta' pajjiżna, imma ser ikun il-wasla f'Malta tal-Kungress tal-Partit Popolari Ewropew illi ser jinżamm għall-ewwel darba din li ser tiġri f'pajjiżna. Il-Kap tal-Oppożizzjoni kompla bl-attakk tiegħu fuq l-Impjant tal-Gass Delimara fejn saħansitra semma l-membri tal-Bord tal-Awtorità tal-Ambjent u r-Riżorsi personalment u appellalhom biex jitilqu l-barra u ma jivvutawx. Mossa li toħloq pressjoni politika fuqhom jum qabel ma jieħdu deċiżjoni dwar l-aħħar permess tal-Power Station il-ġdida. Pressjoni għajdulhom mela jiena ħanitlaqlem u mhux se naħodha din id-deċiżjoni, ma jimpurtax. Jekk inti bniedem ta' sinsla ngħidlu liċ-chairman. Feluq l-intervista, il-Kap tal-Partit Nazzjonalista feraħ bil-flus li ddeskriva bħala notfa miġbura mill-ġbir ta' fondi. Iżda ma lissen l-ebda referenza 3 miljun euro miġbura mill-iskema ta' dejn sigrit ta' ċedoli introdotta din is-sena stess. B'reazzjoni għall-intervista tal-Kap tal-Oppożizzjoni, il-Partit Laburista innota li minflok ikkundanna l-mod kif kandidati tal-Partit Nazzjonalista bħal Wayne Hewitt u Salvo Malija użaw kliem dispreġġattiv u mhux xieraq fosthom kliem assoċjat ma' Mart biex jiddeskrivu l-dal-Gvern, Busuttil għażel li juża kelma simili għal dik tal-kandidat Nazzjonalista Hewitt li qabbel lil pajjiżna ma' kanċer. Fid-dawl tad-diskors li ħeġġeġ il-firda ta' Busuttil, il-Partit Laburista temm jgħid li jagħmel sew il-Kap tal-Oppożizzjoni jekk jerġa' jisma' l-appell tal-President fjum ir-Repubblika kif din is-sena se tagħlaq kif bdiet tal-Kap tal-Oppożizzjoni bin-negattivita, kliem ta' firda u rabja.